L-eks kandidat nazzjonalista Salvu Mallia sejjaħ imbeċilli lil 11 il-deputat nazzjonalista li votaw favur Adrian Dalija sabiex jibqa' kap nazzjonalista. Issa Salvu l-lum rajt li inti sejjaħt il-daw il-11 il-deputat li votaw. Imbeċilli. Għaliex imbeċilli ma? Raġuni ovvja, Għasta ovvja li dar raġel qiegħed biex ikisser ovvja, mhux fiex titfixkel. F'kummenti bit-telefon Salvu Mallia li kien lejali ħafna lejn Simon Busuttil tant li kontesta l-elezzjoni ġenerali meta l-Partit Nazzjonalista kien immexxi minnu fisser is-sodisfazzjon li ħass x'ħin Dalija ġie sfiduċjat. Mela kont sodisfatt meta ħadu l-vot ta' sfiduċja il-ġimgħa li għaddiet? Dan skur iswina kont li nistennija, kont li ngħidlhom x'il-Madonna tistennew. Ismienu. Salvu Mallia rrakkonta kif l-aħħar protesta li mar kien tkellem ma' deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil u kien qallhom biex ineħħu lil Adrian Dalija. Lill-organizzaturi tal-protesta qalilhom sabiex jorganizzaw protesta barra id-Dar Ċentrali. Wara li kien hemm bid-diskors u kien hemm kont approachjajt kuljum. Kerri l-Akwelina, Ivan, deputat. Ma danx nafhom insomma. L-tejk, il-kombinazzjoni inserta qudiemi, u għattilhom xil-Madonna tagħmlu għaliex ma tnaħħux minn hemm il-dak għax dak vera qed ikisser il-Malta ġibieħ. U fil-fatt ngħidlek il-verità sibt l-organizers li għamlu il-protesta qudiem il-Parlament, għatlhom skonti the next protesta għandha ssir qudiem id-Dar Ċentrali tal-PN. Għax li kbar ħsara bħalissa minn hemmhekk qed issir. Qalilhom li b'Adrian Dalija għandhom kap buffu. Jiena kull marit timbur ngħidlhom isma' kemm intom partit tannejk, għadkom dak il-buffu bħala lider. Salvu Mallia kompla jattakka lil kap nazzjonalista u jisħaq li Dalija jgħid il-paprati. U da ma jista' jiena naraħdan bil-Malti m'għandux option oħra, dak itneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista da se jiġi għandna bil-Malti sormu barra f'nofsa triqu. Jiena ma nistax nifhem pereżempju kif qed jgħid li taħallas 9,000 dejn fix-xahar. Meta da għandu paga ta' 2,700 ma kemm għandu. Jistax ħadd jispjega li dik. Jekk jispjega li dik forsi nibda niċċaqlaq ngħidu ħala. Imma da kull meta jiftaħħal u joħroġ paprata hu. U jekk sa 3 snin ilu kien kandidat mal-Partit Nazzjonalista, Salvu Mallia qal li dan il-partit jista' jitfarrak għalih. Ngħidlek kien il-Partit Nazzjonalista ma jinteressani assolutament xejn. It-tesserati tiegħu jinteressawni ħafna inqas. Għadġi nitnegu nazzjonalistista biex jitfarku u jisir parti ġdid għalija biċċa tagħhom mhux biċċa tiegħi. U f'kummenti oħra, Mallia li Simon Busuttil kien qal li dan jitkellem mill-qalb sejjaħ lil poplu Malti miskin u b'mentalità arbija. U li l-poplu miskin jaħasra għadna lura, ma nafux di fil-demokrazija, for a very simple reason li aħna 98% minna mentalità arbija. U l-Arab id-demokrazija ma jifmuwix.